Ġie inawgurat Learning Hub ġdid fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li se jkun qed jintuża għall-edukazzjoni u t-taħriġ kemm ta' residenti tal-ħabs u anke tal-uffiċjali. Fis-tqarrija mill-Ministeru tal-Intern intqal kif din il-Learning Hub hija parti mill-proġett tar-rinnovar li qed isir fil-faċilità, illi lan tiegħu huwa li jiffoka aktar fuq l-aspett tar-riabilitazzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi Chris Sigersma qal li l-edukazzjoni u r-riabilitazzjoni għandhom jimxu id fit u għalhekk b'dan il-mod qed jiġi assigurat li l-persuni li jgħixu fil-faċilità jingħataw l-għodot kollha possibbli biex ikunu mħejjija għal bżonnijiet tas-suq tax-xogħol. Fost dawn anke taħriġ fuq xogħol tal-idejn. Waqt li jitnaqqas il-libertà aħna qed nkunu ntuhom opportunità li jirintegraw ruhom fis-soċjetà bl-edukazzjoni kemm dik akademika u anke ta' trades. Nista' nsemmi idejat bħal courses ta' electricians, courses ta' martudaxxi, courses tal-ħadid, courses li kemm jista' jkun jolqtu il-bżonnijiet ta' kulħadd biex meta jħorġu il-persuni li jkunu ġol ħabs ġewwa s-soċjetà jkunu jistgħu jgħixu ħajja normali u ovvjament ma jwettqux atti kriminali u bekk ikollna nqas vittmi. Il-kap eżekuttiv żied jgħid li apparti l-attenzjoni fuq residenti tal-faċilità, Learning Hub se tkun qed taqdi l-bżonnijiet ta' taħriġ anke tar-rekluti bil-għan li dawn jagħtu dejjem servizz aqwa u aktar infurmat. Fl-inawgurazzjoni il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-xogħol Byron Camilleri ġie kwotat jgħid li l-Gvern ikkumplementat mid-dedikazzjoni tal-ħaddiema u l-professjonisti li hemm fil-faċilità korrettiva għamel u qed jagħmel bidla totali b'tentattiv ġenwin favur aktar riabilitazzjoni. Il-Ministru fisser dan il-Learning Hub bħala wieħed li għandu rwol ewlieni f'din ir-riabilitazzjoni. Blan huwa li persuna li tkun qed tiskonta s-sentenza ta' priġunerija titgħallem u titħarreġ dan biex la darba toħroġ lura fis-soċjetà tkun persuna aħjar u mħarġa biżżejjed biex issib impjegg u li għalhekk kollha l-opportunità tgħix ħajja normali u l-bogħod minn atti li waslu allura fil-faċilità.